dan huwa gvern li jwettaq dak li wiegħed u jwettaq ukoll dak li wieħed ħaddieħor ma wettqux. Dan kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervent fuq il-programm speċjali fuq One feluq l-4 snin ta' Gvern Laburista. Fost oħrajn il-Prim Ministru innota kif bil-maqlub ta' gvernijiet preċedenti li sa mit-tmeninijiet wedu l-eluq tal-Power Station tal-Marsa, dan il-Gvern qed iwettaq il-wedit tiegħu u anke li wieħed ħaddieħor u ma wettaqx. Naqqasna l-income tax li kien wieħed ħaddieħor u ma wettaqx, u issa wkoll ħalaqna għal kollox il-Power Station tal-Marsa kif kien wieħed ħaddieħor fit-tmeninijiet u qatt ma wettaq aħna f'4 snin dan il-punt wettaqnieh darba l dejjem. Power Station tal-Marsa li l-ħadd 12 ta' Marzu fisser il-qtuħ tagħha għal dejjem mis-sistema tad-dawl. Power Station li għal żmien inżammet fuq standby f'każ ta' bżonn kif ġara meta kien hemm qtuħ mill-interconnector misqallija xhieda tal-bżonn tal-pjan tal-Gvern fl-enerġija. Issa dan is-sit fil-Marsa imiss li jkun riġenerat. U hemmhekk fejn illum hemm dak il-post illi kien assoċjat ma' tniġġis, kien assoċjat ma' post mitluq. Issa dak il-post nistgħu nħarsu biex nagħmluh post ta' ftuħ, ta' divertiment tal-familji, post li joħloq ix-xogħol, post illi jattira investiment. Il-Prim Ministru innota kif il-Gvern diġà implementa bosta mill-miżuri ewlenin imweda minnu fil-manifest elettorali u qed ikompli jaħdem biex jikseb iżjed riżultati. Gvern li jieħu d-deċiżjonijiet u jħares il-qudiem biex jiddiskuti iżjed. Fosthom dwar id-dħul tal-kwota parlamentari biex iktar nisa jkunu meħeġġa jażlu li jagħtu semhom f'din l-istituzzjoni. Xi ħaġa li l-Partit Laburista kien implementa b'suċċess fih danu. Biex ninkoraġixxu aktar nisa jieħdu sehem fil-politika mingħajr ma naqsu mill-postijiet li jitlaw bihom persuni oħra ġil għandna jkollna kwoti illi jeleġu aktar nisa fil-Parlament tagħna. Sakemm niġu f'sitwazzjoni illi din tkun xi ħaġa li ma jkunx hemm aktar bżonna. Tenna li dan il-Gvern ma joqgħodx bidejh fuq zaqqu imma bħal fil-każ tat-tieqa ta' Dwejra minnu fih azzjoni. Dan biex ikun hemm konsultazzjoni internazzjonali għal proġett li wara t-tiġrif ta' tieqa ta' Dwejra jibqa' jiġbed l-interess tan-nies lejn il-Gżira Awċija.